L-Avukat Ġenerali appellat minn sentenza li tagħti l-qorti x-xahar li għadda li bija ħelset li xufier tat trak tas-siment mir responsabilità tal-mewt ta' mara ta' 26 sena li kienet sejra għax-xogħol bil-mutur fin-naxxar. Il-każ seħħ fil-5 ta' Jannar tal-2016. Karmel Kawki li dak iż-żmien kellu 53 sena kien għaddej bit-trak meta tajjar lil Joanna Boni fi triq tal-Lejber u kemm mixlu wkoll li għamel ħsara lill-mutur u li saq bit-traskuraġni. L-Avukat Ġenerali qed targumenta li l-Maġistrat ma interpretax b'mod korrett l-evidenza li nġabret waqt il-kumpilazzjoni tal-provi li tipprova li Kawki ma setax jiġi eżonerat għal kollox. Albaniż ta' 30 sena u li joqgħod ħal-qormi qed jiġi akkużat li b'negliġenza ikkawża l-mewt tal-kollega tiegħu Adrian Muscat li waqaf xaft waqt li kien qed jagħmel xogħol ta' kostruzzjoni f'Taqal is-sena l-oħra u qed jiġi akkużat ukoll li b'negliġenza ikkawża ġrieħi gravi fuq persuna kif ukoll b'nuqqas ta' sigurtà fis-sit ta' kostruzzjoni. L-Albaniż wieġeb li mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih u d-divisa talbet għal ħelsien mill-arrest. Il-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest u ordnat li jiffirma l-assa 30 fil-ġimgħa. Il-ħelsien mill-arresti natalu fuq depożitu ta' €1,000 u garanzija personali ta' €40,000. Raġel ta' 46 sena tilef l-appell mis-sentenza li natat wara li nstab ħati li uża kliem razzist fil-konfront tal-lut u kien akkużat ukoll li jagħmel użu mhux xieraq minn apparat tal-komunikazzjoni. L-imputat Jean-Pierre Samut kien mixli li fit-18 ta' Marzu uża kliem jew imġiba ta' teddid jew insolenti biħsieb li jqanqal mibeda jew vjolenza razzjali jew reliġjuża kontra xi persuna jew grupp ta' persuni. Skont Samut u appella sentenza xi l-kummenti tiegħu ma kinux intenzjonati li joħolqu mibeda iżda diskussjoni u kompla jgħid li l-kummenti tiegħu kienu indirizzati għal mafja ludija. Il-qorti konfermat is-sentenza li natat fit-22 ta' Novembru 2021 u kundannatu 6 xhur ħabs sospiżi iżda neħħitlu l-multa ta' €3,000. Għall-imputat der l-Avukat Ismail Bsajla.